Kienet ġurnata b'temp mill-isbaħ u b'xemx li tfakrek aktar fis-sajf milli l-fatt li risqin lejn ix-xitwa. Temp li jagħmilha aktar pjaċevoli għal dawk kollha li l-ħadd filgħodu ipparteċipaw fl-avveniment organizzat fil-Mosta mill-organizzazzjoni Missio Malta. Din l-attività fil-fatt issa daħlet fit-8 edizzjoni tagħha attività nazzjonali ta' abseiling u ziplining bris il-missjoni fl-Afrika. Missio Malta u l-Mosta Scout Group għal darb'oħra naqdu biex organizzaw flimkien dan l-avveniment mifrux fuq jumejn, is-Sibt u l-Ħadd fuq il-Pont tal-Mosta. Din l-attività tittella kull sena bilan li jinġabru l-fondi li jgħinu lil Missio Malta tagħti sosten lil numru ta' proġetti f'villaġġi mhux żviluppati fil-kontinent Afrikan. Waqt din l-attività il-pubbliku seta' wkoll jipparteċipa fl-inizjattiva Ejja imxi miegħi fejn permezz tal-użu tat-teknoloġija tar-realtà virtwali u treadmills il-parteċipanti jimxew distanzi twal fl-Afrika sabiex jiksbu l-ilma tajjeb għax-xorb. L-istess distanzi li jimxu it-tfal u l-familji Afrikani ta' kuljum biex jiġbru l-ilma li tant huwa bżonn już.